46 sena ilu inqatlet Keren Gregg fl-età ta' 15-il sena. Hija mietet kaġun ta' ittra bomba li tħalliet wara l-bib tad-dar tagħha f'San Ġwan. L-ittra flimkien ma' pakkett b'wrapping tal-miliet kienu indirizzati lil missiera, it-tabib Edwin Gregg. Però bintu Keren kienet fetħet il-pakkett u l-bomba kienet splodiet f'wiċċha. Kienet mietet ftit tal-ħin wara fl-isptar San Luqa. Wara dawn is-snin kollha, id-delitt ta' din it-tfajla għadu mhux solvut, tant li ħadd għadu ma tressaq l-qorti. Għalkemm Edwin Gregg kien qal illi hu jissuspetta li aktarx il-bomba kienet ippjanata minn numru ta' studenti li kienu qed jistudjaw il-mediċina fl-università. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista permezz ta' post fuq il-paġna uffiċjali tiegħu ta' Facebook fakkar il-jum li fih kuġintu Keren Gregg inqatlet u qal li l-qtil tagħha jibqa' teba' sewda fuq l-istorja ta' pajjiżna u jum ikraħ għal familtu. Bernard Gregg stqar il-lum it-tju Edwin sar jaf minn qatel il-bintu. Mhux għax issolva dan il-każ imma xħalla lil din id-dinja. Ġustizzja fuq din l-art għadha ma saritx, kompla jgħid il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Waqt li żied jgħid ukoll li huwa fid-dmir tiegħu li jibqa' jġeddet l-appell tiegħu lill-pulizija biex minkejja li għadda żmien jagħmlu dak kollu possibbli biex isolvu dan id-delitt u oħrajn.